Flaqa tal-Kunsill Lokali tan-Nadur spikat il-karba ta' familja Muġwa. Karba ta' omu missier biex ċerti awtoritajiet ma jkomplux jippruvaw ixekklu dritt tagħhom li jibnu dar fuq arthom. Art li tinsab fiż-żona ta' żvilupp u li biswit tagħha diġà hemm djar mibnija. Il-familja Vella ilha tipprova tibni post fejn tgħix mill-2003. Iżda meta ppruvaw jagħmlu dan isabu ħafna ntoppi. Saħansitra spiċċaw il-qorti fejn f'kull stadju jrebħu dritt li jipproteġu il-proprjetà tagħhom. Iżda meta għamlu hekk Gvern Nazzjonalista ħadilhom l-art. 2004 nirbaħ is-sentenza. Baqgħu jiġġieldu, jitilfu waħda wara waħda. Dimu sa 2008 jitilfu. Xin kienna nibdew? Ġibt it-trott tal-ġebel, nibdew Valera Xembri l-Perid. Ħodunna l-ort. Jirċivu karta li l-ort. is-saġġiet tagħhom. Li dak li rbaħna bil-qorti ħadunna b'expropriation. Bil-fatt li l-familja ma tħallix tibni d-dar tagħha tpaxxa dak li kien ix-xufier tal-eks Ministru Giovanna De Bono Michael Camilleri, għax bekk Camilleri uħuh baqgħu igawdu il-veduta. Hawn il-familja kellha tieħu l-każ quddiem il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem għax inkisrilha id-dritt fundamentali biex tgawdi l-proprjetà tagħha. Però mal-bidla fil-gvern saret ġustizzja u l-art ingħatatilhom lura. B'hekk setgħu jagħmlu applikazzjoni ġdida mal-MEPA. Iżda wara li jagħmlu dan sabu l-oppożizzjoni tal-Kunsill Nazzjonalista mmexxi minn Charles Said li juhu is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Chris Said. Il-medja tal-Partit Nazzjonalista wkoll ħarġet qatta bla ħabel kontra tagħhom fil-waqt li huma għadhom bla post fejn jgħixu. Aħna qegħdin noqogħdu ma' missieru m'għandniex dar għax dik l-ewwel fejn applikajna biex nibnu. Sibna dawn l-affarijiet kollha li għamlu kontrina biex lilna ma jħallunix nibnu għax kombinazzjoni kellha tinserta quddiem veduta. Aħna dar ridna dak l-interess tagħna. Il-karba tagħha l-familja Vella marret wassala fil-laqa tal-Kunsill tal-ħamis. Dan wara li ġimgħa qabel fil-preżenza tal-eks xufier ta' Giovanna De Bono, il-Kunsill għażel li oġġezzjona għall-applikazzjoni tagħhom mal-MEPA. Iżda ma kienx faċli jagħmlu l-punt tagħhom. Is-Sindku u l-Viċi Sindku ftit li xejn deru li jridu jisimgħu bil-fatti kif ġraw matul is-snin. Jiena qudiemi, hekk kieku kien nof, jiena qudiemi kull ma kelli application tal-MEPA qudiem il-Kunsill kull ma kien hawn application tal-MEPA biex jinbina ħajt fuq Belvedere. Għana punt wieħed. Bir-rispett. Nistalla qed immexxija jien. Ħadd iktar jista' jitkellem. Din id-darba din il-laqa ma tendix ix-xufier ta' Giovanna De Bono, iżda attenda ħuħ Tony li wkoll igawdi mill-veduta. Hawn spikka l-fatt kif meta affaċċjat b'kummenti ta' kif Tony Camilleri għamel użu minn art pubblika baqa' fommu midbuq.